nixtieq ukoll issa naqbad naqra dik tema li ftaħt inti u ma nafx hemm x'għalfejn esploraw ma is-silenzju. U għat li min jibża mis-silenzju. Naħseb din hija vera xi ħaġa importanti, naħseb hija vera fenomenu ta' żmienna fis-sens li inti naħseb aħna sirna ġenerazzjoni li iktar nibdew mis-silenzju għax meta jibda s-silenzju f'ħajjitna dejjem għandna l-għażla nixgħu t-television, naraw il-mobile, naraw il-laptop. Dejjem hemm xi ħaġa li neħħina minn dak mill-possibilità li ngħaddu mill-perjodu ta' silenzju li mbagħad jiggradwa l-meditazzjoni li mbagħad nistgħu niltaqgħu magħna nfusna. Jiena naħseb li wkoll biex nżewweġ ma' dak li kont qed ngħidu l-ewwel mela li aħna l-itfal ma ngħinuhomx jissemnu li hemm nuqqas ta' relazzjoni mal-komunità, naħseb ukoll il-fatt li hawn ħafna affarijiet li kollu qed jitħolbu l-attenzjoni tagħna u aħna qed niġru kulħadd issa f'daqqa waħda bl-ADHD kulħadd tal-ajbiri. Imma jekk l-ambjent il-ħin kollu qed jirrikjedi ben għandek isma' ħares law rajta di rajta l-patata ta' dik isma' ara sieħbek x'qed jagħmel għax ma tmurx. Il-fatt li inti kollu tiġġebbed l-emmulaw żgur li jekk fil-passat il-ġenituri tagħna jew in-nanniet tagħna fix-xogħol li kien jagħmlu kien ikollhom anke mument ta' skiet fl-għalqa. Aħna m'għandniex dak l-opportunità. Aħna żgur li m'għandniex dik l-opportunità u naħseb dik ukoll dak il-kaos, dak l-istorbju qed iwassal ukoll għal iktar soċjetà li qed tipproduċi nies li huma anzjużi. Bla dubju, għaliex il-moħħ ma jaqaf jaħdem qatt ta' meta norqdu, il-moħħ jibqa' dej. Sewwa? Dak li inti tibdi oħra wkoll, pereżempju li tajba l-mar-riċetta, li inti nofsija 3/4 qabel l-irqad tieqaf milli tisma' jew ikollok kuntatt fuq mobile. Għaliex? Ħalli inti tibda tiddira pattern. Pattern illi inti qed tipprepara l-moħħ illi qed tgħidu isma' issa se tistrieħ. F'dak il-ħin x'tagħmel? Oqgħod naqra skit. Askit. U ara naqra b'karta ma' ġembek u ikteb l-affarijiet tajbin li tkun għamil dik il-ġurnata. Illum x'nexxi li nagħmel mela. Nexxi nagħmel naqra xogħol tad-dar, kien kun fl-uffiċċju kelli dik il-biċċa spiċċajta, kelli dak l-argument għalaqtu il-dik il-faċċajta da iktibhom. Mela. Li niktbu hija prattika inkredibilment b'saħħitha. Ikteb ukoll xi trid tagħmel l-għada. Għaliex, tgħid mela għada x'għandi, għadi rrid nagħmel dawn l-affarijiet. Tgħid li nżomma fuqhom, mhux biżżejjed. Ikteb. U mela tgħid għada għandi 1, 2, 3, 4, 5, 6. X'jiġri f'dak il-proċess illi inti qiegħed tikteb. Fl-ewwel każ, meta qed tgħid l-affarijiet tajbin li għamilt, qed you validate yourself, qed tagħti lilek innifsek. Spazju li qed tgħid proset ġożiet. Qed tara hija llum x'irnexxilek tagħmel. Meta ħadd tikteb dak kollu li għandek tagħmel l-għada, anke ħmerijiet żgħar ta' jien naf noħroġ il-ditta żibel, pereżempju, tgħid isma' affarijiet żgħar kollox xi tikteb, affarijiet li tgħid isma' għandi bżonn numrant l-avukat, irid imrant id-dentist u nibża minnu, mela. Ibda għamel mbagħad, ikteb il-lista kollha. U mbagħad tagħmel priorità, qgħid l-iktar li ddejjaqni x'inhi li rrid nagħmel dit telefonat tal-avukat. Mela dik trid tkun number 1. Għaliex? Għax inkella għandek ġurnata ġorra u xorta trid tagħmelha. Jekk tgħidlu ma dentista ni appuntament fit-tlieta, ma fit-tlieta sa dak trid tiżomma ma jimpurtax. Imma l-oħrajn jekk inti għandek kontroll fuqhom, għatihom dik il-prijorità. Issa, meta inti qed tagħtihom dik il-prijorità, bla ma taf qed tħares lihom, diġà qed tirrehersjhom isek qed tgħixhom, l-unika ħaġa li għandek bżonn tagħmel li jiena qed ngħid irrid inkellem l-avukat fuq dil-biċċa xogħol. Li jiena nara f'moħħi qed nibgħat messaġġ li se tirriżulta pożittivament. Li isma' dal-argument se jibda jingħalaq. Mela se ngħid, imma kollox qisu qed jiġri issa.
Mux se jibda jenalaq, illi dal-argument qed jenalaq diġà. Illi jekk jena etnejt isma irrit noħroġ li diġà ħriġta il-burza, li diġà għamilt, isni diġà għaddejja biha, kollox fil-preżent. Meta jien qed natfala dik l-attenzjoni u dik l-enerġija, jiena bla ma naf, il-moħħi qed ngħidlu dil-ħaġa se tirriżulta kif irrida jien. Mhux kif qed jgħidu n-nies, kif irrida jien. Mela, tlaqna?